Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li qed isir fl-MFCC f'Taqali b'xelta avvanzata ta' kotba kemm bil-lingwa Maltija u anke b'lingwi oħra fosthom l-Ingliż. Bernard Gregg flimkien ma' Martu Ann Mary iltaqgħu ma' dawk preżenti kemm adulti u anke tfal li kienu qed iqalbu qalb il-kotba li kien hemm mal-festival. Ma' Net News, Bernard Gregg qal li l-awtoritajiet iridu jassiguraw li l-pubblikaturi u l-kittieba Maltin jingħataw l-għajnuna meħtieġa. Ħadd-pjaċir niltaqa' ma' numru ta' eżibituri, bla dubju anki pubblikaturi lokali manka barranin, imma pubblikaturi lokali li jagħtu l-opportunità lil numru ta' nies ta' talent li jkomplu anka jiżviluppaw il-ħila tagħhom li jippubblikaw il-ktieb kemm bil-lingwa Ingliżi manka bil-lingwa Maltija. Biex niltaqa' ma' żagħżugħ ta' 19-il sena li proprju kiteb ktieb meta kellu 16 u allura kellek pubblikatur li għażel li jinvesti f'dak iż-żagħżugħ u ppubblikalu il-ktieb tiegħu. Jibqa' ta' interess mod partikolari għalija u għall-Partit Nazzjonalista anki il-ħidma wara il-lingwa Maltija. Kemm huwa importanti illi iktar pubblikaturi anke jiġu mejjuna biex jibqgħu isostnu l-lingwa Maltija mhux biss fil-kwalità ta' kotba ma fil-varjetà ukoll għal kull età. Mhux biss il-kbar imma speċjalment l-żgħar. Bernard Gregg jgħid kif huwa ħagost jara dawk preżenti japprezzaw it-talent tal-kittieba Maltin. Bannotajt ukoll ħadd gost nara rokna fejn allura hemm informazzjoni dwar il-lingwa Maltija mhux biss il-kantilena ta' Pietru Kaxaru ma' wkoll numru ta' dokumenti oħrajn fosthom anki it-Trattat ta' Malta li ġie firmat mill-ex Prim Ministru Edi Fenek Adami propju fl-2003 li tagħna l-opportunità illi nsiru membri sħaħ fl-Unjoni Ewropea wara li l-poplu propju għażel dik it-triq. Ma jistax jonqos li kap tal-Partit Nazzjonalista fid-daw tas-saga tal-impjieg ta' Norma Saliba fakkar kif l-awtoritajiet għandhom minnu fih jieħdu azzjoni dwar dan. Dawn it-tip ta' entitajiet mhumiex qegħdin hemmhekk biex nipparkjaw nies illi rridu nieħdu interess personali nipparkjaw biex intuhom xi tip ta' kompliment imma li dawn qegħdin hemmhekk dawn l-aġenziji anke isiru b'intenzjoni tajba biex verament ngħinu il-lingwa Maltija jew dak is-suġġett partikolari li nkunu qegħdin nippruvaw ngħinu. Għad-39 edizzjoni tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb li qed issir mit-18 sa 22 ta' dan ix-xahar jakkumpanja lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm id-Deputat Nazzjonalista Justin Xkembri.